Għalhekk ser nibqgħu nkunu l-vuċi tiegħek, il-vuċi tal-verità, il-vuċi tal-onestà u se nibqgħu intuk is-soluzzjonijiet. Għaliex aħna nemmnu li tista' int tgħix aħjar f'pajjiżna, aħna nemmnu li jista' jkollok il-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna, aħna konvinti li nistgħu nerġa' nagħtuk Malta u għawdex aħjar. Aħna ma qtajniex qalbna, ħaddieħor iva. Imma aħna mimlijin enerġija, determinati biex inkomplu ntuk Malta aħjar. Issa jiddependi minnek. Kompli saħħaħ il-Partit Nazzjonalista, kompli saħħaħ il-vuċi tagħna u aħna nkomplu insaħħu lilek. Ex-tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu kien intervistat fuq Net Television mill-preżentatur Julian Borch fil-programm Analiżi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti illi l-gvern għajja u tilef id-direzzjoni. Gvern li qed ifalli f'kull settur ta' pajjiżna huwa proprju fid-dawl ta' dan li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' determinat li jagħti lil poplu Malti wawċi vuċi u l-kwalità ta' ħajja aħjar li verament tixraqlu. Kull settur li msieħba soċjali l-unions qegħdin juru l-iskontentizza minn dak li huwa għaddej. U nistgħu nsemmuhom bisimhom, ġifieri kellna l-MAM, kellna il-Chamber of Commerce li titkellem dwar il-problema kbira fil-governanza fil-pajjiż, kellna diversi oħrajn fosthom l-Employers, Malta Employers Association, fosthom anki Chamber of SMEs, li kollha jindikaw in-nuqqasijiet kbar illi għaddej il-pajjiż. Pereżempju, Chamber of SMEs tatna survey fejn qed jgħidulna ċaru tont illi l-istess persuni illi għandhom in-negozji konvinti, imma maġġoranza kbira ta' mhux 2 u 3, konvinti illi pajjiżna sejjer f'direzzjoni ħażina. U x'jagħmel Robert Abela? Jibqa' jippersisti f'dik id-direzzjoni. Issa għandna l-effetti oħrajn. Għandna l-allima, l-edukaturi kollha mhux l-allima biss, fejn għandek il-UPE u għandek l-MUT li qed jgħidulek li dan kien budget irrelevanti għall-edukazzjoni. Il-mudell ekonomiku mħaddem minn Gvern Laburista ġab żieda enormi fil-popolazzjoni u rema l-kwalità biex mara l-kwantità u bekk rema l-kwalità tal-ħajja u l-kwalità tal-ekonomija tagħna. Dwar dan Bernard Grech insista li jissa rridu mmorru għal mudell ekonomiku differenti, mudell ekonomiku ta' eċċellenza. U għalhekk l-għażla hija ċara. Jista' jkun nibqgħu sejrin hekk? Jista' jkun nibqgħu nżidu l-popolazzjoni bla kontroll? Le, ma jistax ikun. U għalhekk il-viżjoni tagħna qed tindirizza din l-ixu. U l-għażla li għandek qudiemek hija dik. Robert Abela li jrid jibqa' jġib 20, 30, 40 elf ruħ minn barra l-Unjoni Ewropea kull sena u aħna illi qegħdin natuk ekonomija differenti, mudell ekonomiku differenti, illi permezz tiegħu se jkun hemm bżonn iva li jkollok ħaddiema barranin, però mhux se nkunu qegħdin immorru għal pilastri ekonomiċi li bil-forsi tiġġib l-20 ta' eluf kull sena. Il-qabża hija waħda mill-kwantità, mill-bulk buying tal-labor li dejjem imdorri bih għall-kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel aċċenna l-fatt li apparti il-gvern immexxi minn Robert Abela falla u qed jonqos milli jagħti soluzzjonijiet u triq il-qudiem għal dan il-pajjiż, l-iżviluppi brabta mal-korruzzjoni tal-isptarijiet li rajna fl-aħħar jiem issa wkoll ikkonfermaw il-ħtif tal-istituzzjonijiet. Dan għaliex l-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u l-Kummissarju tal-Pulizija irrifjutaw is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista li tittieħed azzjoni kontra dawk involuti fil-ftehim ta' 3 sptarijiet. Ftehim li l-qorti tal-appell iddikjaratu fraudolenti u li sar b'kollużjoni. Ġejna rrispondejnihom fil-qorti u rejnihom li qegħdin jonqsu lejn il-pajjiż u rriservajna illi nieħdu aktar passi. Ħanerġa' nagħmilha ċara llum. Din mhix se tieqafaw. Ser nibqgħu nimbuttaw. Ser nibqgħu nagħmlu dmirna għaliex la Robert Abela u sħabu u issa anke l-istituzzjonijiet li fil-qorti l-Awditur Ġenerali naqsu minn dmirhom lejn il-pajjiż, allura se nerġgħu nkunu aħna li nerfgħu dik ir-responsabilità la volja mhux xogħolna dan huwa suppost xogħolhom u se nkunu qegħdin hemmhekk biex nindefendu l-interessi tal-pajjiż u tal-poplu Malti Wawċi.
Quddiem it-kaxkir tas-saqajn min-naħa ta' Gvern Laburista u quddiem nuqqas tazzjoni mill-ogħla istituzzjonijiet fil-pajjiż, Bernard Gregg insista li l-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex issir ġustizzja mal-poplu kollu u jinġibu lura l-flus li nsterqu minħal il-poplu Malti u Awċi.